Għattajt! Ejja, fl-axħar waqfu kif stordew li l-gariguri ta' muħħi ta' Xbibti għaj! Ejwa! Għandi aħbar sabiħa kbira likom! Jaw, kappellon, ġara xi ħoġa speċjoli, Jaw għandna xi festa ma nafux bija, jew xi ħadd wellet tarbija? Le kons, dik tajdiex għax kieku ħadd wellet tarbija konna nkunu nufu, għax kull meta titweled tarbija f'dar roħol, dejjem jaħrab xi roġel. Xbibti għaj! My friends, carissimi amici, illum aħna salvajna Gloria l-Ismewit u Gloria l-Santa Maria, aħna illum kolla salvati, ħbibti għaj, kolla salvati. Jem ma nafx għamilt inti dun grej, imma jem biex nsalva rora tajba top. Aħseb wara jena naħseb jew l-isqof jew il-popa bes jistaw jaffruli. Ħbib, illum Malta kolla salvata, għax għadhom kemm daħlu 5 vapuri. Ekku salvajna mela wkoll kappellun. Tu kif ma baqgħu sejrin Lampedusa? Konso, 85,000 tunnellata ta' ikel, ħwejjeġ u petrol u affarijiet essenzjali għadhom kemm waslu Malta propju llum. Għajdilhom m'għandhom xaġla, dun grej. Probabbli jew xrawhom minn fuq l-online shopping jew inkella minn fuq eBay. Konso! Illum, Konso, għanna biex niċċelebraw bil-kbir. Ħalla senti, għana jien kont ħanajdilkom. Tajdilna xej! Essa minn juħlema nasib. Jena, għansa law kappellun ħankelmu. Għax qabel ġejt inti jena u Konsu kunna għedin nitkelmu. U jiena ġietni l-ideja. Ideja tajba ħafna kappellun to. Insomma, propja jiena u Konsu ġietni l-ideja. Imma, waħad benġenni u Konsu ħatoqgħod it-tejneri. Għax Konsu ġietu l-ideja, imma jien komplejt fuqha li t-teatru ntu isim u ħansemmuh Zumbazza. Zimbabwe, Zumbalula, x'kienet dik il-kelma Kons? Zambulla! Dikli, Zambulla, inventujta jiena u nsajta deġu. Proset, Konsu, proset, ħabib x'ideja ġiet, Grazzi. Proset. Teatru Zambulla. Esma, Konsu, din mhix kelma pastażu għax il-kappellan ta' dekreta kbira taf? Le, ma mhux kappellun, le, mhix kelma pastosa, da. Allura, xi tfisser eżatt, Konsu? Ma ħanejlek, għadna, zambulla tfisser. Meta Bonġu sabiħ dal-ħodu, għad id-daħħalni għax-xogħol festa pubblika, għara l-vera scrooching, ħanejlek. Ma festa importanti ħafna, illum il-15 ta' Wissu, Santa Marija. Tara kemm bravu, hej. Asgħod naf l-lum Santa Marija, mnalla qed tgħidli. Bħallum 73 sen ilu, għaw Malta daħal il-konvoj Operation Pedestal. Huwa fl-axħar jena ħana samilek rasek ma' pedestal sejje. Inti ħabba fek għat id-daħħalni xogħol l-lum. Jħassu, mar, ħares dejla, il-ritratt ta' nannu kun nannuwi, ħares naqra, ħara ftit. Deni ta' zimela għandek ħanejlek. Inti għat teġibni xogħol biex turini il-ritratt ta' nannu kun nannuwi.
Siħbi bħallum 73 senilu min jaf kemm ferħu dawn in-nannet tagħna. Dak il-vapur salvaħhom mill-mewt. Ma lejd li jek jaħasra, ha, dit storja ġdida, għaskon nafa. Ġifiri zomna, mela, kien hemm nannu kun nannuwi. U kienu qed jomu. U ġew f'diffikultà, għadda vapur, tefalhom pedestal u salvhom mill-lara. Għara ferret nuhu paċenzja bik jien, ta' xbin, ħanajlek, ta' illum daħħaltekaw biex niċċelebraw, għax kieku aħna mhux qegħdinaw. Mhux ovvja li kieku mhux qegħdinaw, kieku bħalissa rieqa ġew soddatni jiena. Imminti għalfej ħad iċċelebra il-festa ta' Santa Marija, inti mhux ma' San Giuseppe iżomm? Jiena u int illum sa niċċelebraw is-salvazzjoni ta' Malta 73 sena ilu bil-konvoj ta' Santa Marija. Imxi ħanieħdu bibita. U melejd li jekk jaħasra ġej bil-konvoj sul-pedestalli dal-ħodu. Imxi ejja. Isma, bibita xini? Bibita tfisser xarba mal-ħbieb. again. Fil-konvoj. Konna għedin nistennew bħala rwieħ tal-purgatorju.
għax konna semmutu bil-ġuħ. U xin jgħidu għed vapuri u għekin ġejbli konna nġennu. Meta ma kenni xejn Malta, konna wasanna fl-axħar kien Santa Marija. U bdew jgħidu daħal il-konvoj. Tlajna s-sema. Ma niftakar illi meta qalu ġej konvoj u sajġibinna l-ikel għal-Malta kollha, aħna bdejna kif sajjet ma dal-konvoj, pero ma bsarniex kif kien ippakjat. Ġi kien minħabba tiegħatina sejra tena nibżammur. U ġiet qalet li daħlu maġbin kemm tabat biex iddaħluh l-ħajjaw. Ma tqat li għalmenu se nissejju għasmajtom jgħidu li ġibu l-petrol u ġibu l-qam u ġibu l-affarijiet nistu inkomplu sejnu minn dikina ħadna r-ruħ. Sar miraklu l-ewwel ma daħal it-tanker Ohio. Fuq ġemp wieħed ikaxkar imma wasal daħal fil-port. Immedjatament ġew il-Ġermaniżi u bdew ifajru blama. Allura min kien imexxi Tom Lolny biex dak jerquh kollox. Mbagħad itellgħu iż-żejt bil-lej u jqegħduh post sejf. Ma nafx kif smajna li l-konvoj wasal fuq Malta. Kienu għarqulu ħafna bastimenti ta' kien intilfu ħafna nies, U bat ma li tfaċċa fil-breakwater, il-nies kollha telqet lej il-Furjana, lej u l-ċismu, il-belt, biex fuq il-swar, u insomma, hemmhekk tittara l-kommozzjoni, il-nies jibku jitanqu, daħlu, u bat bdew ġejjin il-Ġermaniżi, immedjatament bdew ġejjin il-Ġermaniżi biex jippruvaw jarqoħdu l-port. Tista ta' għad-dinja mux sanati kas, speċjalment jekk xiftit imbit kolli dur ġodin nafs ras. Jiena l-istess biex inneħi l-istress indura l-imbit. Imma siħbi trid tkun moderata x'ma jagħmillek ġġid. Jiena għalija tista ta' għad-dinja basta jkolli pinta imbit. Aktar ma l-inkwiet jikber u jizdiet, aktar nixrob inkun irrid kurun. Newwel dak il-flix kun kont skontrat, issa ġejt kartabun. Jiena għalija tista ta' għad-dinja basta jkolli pinta imbit. Jiena għalija tista ta' għad-dinja basta jkolli pinta imbit. Aktar ma l-inkwiet jikber u jiżdied, aktar nixrob inkun irrid kurun. Newwel dak il-flix kun kont skontrat, issa ġejt kartabun.
ġuru lek kappellon kemm tidher imdejja. Għax rat li biċċa, ħbib, rat li biċċa. Iwa xejn xogħla kappellon. Konsu, għanejlek xieġgħoli, ġara li jien kappellan ta' dekreta kbira u njenjen kulħadd. U li ħadd ma jrid jgħinni, lanqas it-tabib innifsu ma jrid jgħinni lili. Tabib, ejwa, ejt l-inna kappellon. Ejja, aħna nejnu f'kollox, ta' xħabber rosok, ta' u bat fejt idħol is-saħħa, ejja, ejdinna, ġarwa. Vera Konsu, tejnuni f'kollox, f'kollox tejnuni. U mela ma nejnuk xaħna s-sasir naħbib sew ta' tu, xaffeddaw, aħna mil-kuxxa naqdu. Propjament, Giuseppi, ftit iktar il-fuq mill-koxxa tridu tajnuni. Xieġifieri? Għax ili jumi buċetta sa' kbira u t-tabib ta' nidin. Allora xin il-problema, kappillu, mux kam tiblaħħa hija? Mux eżatt, Konsu, mux eżatt. Għax di tabib, li laqal li tabib, li di mux minnħaliet id-daddi, imma biex imkien ieħor, imma grazzi ħbib, grazzi tal-li ħadejnuni vera, il-vera napprezza ħbib, grazzi ħbib, grazzi. Imnalla u intom fħajti x'naħmel minn arkom kieku jien, kemm intom ħbib ta' vera, ħbib tiegħi. Fil-15 ta' wissu għanna festa mawx bħala, kem mawx tara xieġmil ta' vara, aħna inqimuwa b'devozzjoni u ħrara, ejja ħanieħdu r-rok. Edin f'nofsa wissu ejja ħarana, ix-xalamana fil-festa tana, kollha rqana xraba u faċi sħana, aħjar ninżaw il-flok. In-nisa impitrin u nofsom arwenin, bil-birra imdamdmin. Santa Maria fangajt, kien hamburgers, hot dogs, chips u pajt. Bil-marċi tal-banda tana saħħar, bil-birra dardar, sid biċċa tal-art. Santa Maria fiskajt, rifsu l-kallu mill-ewwel fħajt. Ħadkom ma tafux kemm vera weġġajt, il-passjoni rajtu xi kelma żgarrajt. Nar tal-artu l-ajru kolorit, pavaljuni u bnada raw kemm trid. Kemm huma devoti dawn in-nies, kemm hawn minnhom illi marru l-quddis. Santa Maria fangajt, kemm kien hamburgers, hot dogs, chips u pajt. Bil-marċi tal-banda tana saħħar, bil-birra d-dardar, sid biċċa tal-art. Santa Maria fiskajt, rifsu l-kallu mill-ewwel fħajt. Għadkom ma tafux kemm vera weġġajt, il-passjoni rajtu xi kelma żgarrajt. Bil-marċi tal-banda tana saħħar, bil-birra d-dardar, sid biċċa tal-art. Bunġu ħbir, fuq x'qed nitkellmu dal-għodu? Bonġu Giuseppi, kon qegħdin nitkellmu fuq Toni, tiftakru l-Toni miskin, dak li propju senilu waqgħet bomba fuq rasu, dak li kien ikanta fi triq, tiftakru għalhekk kon qegħdin insemmu għax propju bħallum sena. Jaħasra waqgħet dik il-bomba. Mela ġaħdet sena kappello. Żgolli niftakru l-Toni jena, kien jiġi kanta hawnhekk fil-pjazza miskin. Duk kien għallimni dik id-diska ta' Toni, Tona,
توني تينا تفوا هذيك انتم؟ ايوه انت كنت تدق الباندا كونسو. ايه ميلو طا كنت تدق تشمبلو تامبولين. لا ده انا والدرام تامبولين. تفتم اللي هو الستة تامبولينو. تامبولين؟ ايوه. مش كانتا؟ ردي ها. توني تونا توني تينا تلي تايتو توتا تايبا تلي تايتو توتا تايبا توني تونا توني تينا. We will rock you. شنت تاعك كون. We will rock you. Hey, يا جوز. ما نفسد. We will rock you. ايوه بطة. We will rock you. Hey, cappello. We will rock you. Complimenti, Jones. Che cappello. We will rock you. Cappello, Hector Rosa, cappello. We will rock you. kellu 10 snin imqareb daqs 50 lena tiegħu jiġri barra jara l-bombi niżlin kellu gundalla daqs kokonat kien qed jiġri u siġra ma rajiex jaqbes jola imqarqaċ m'għandux kwiet wiċċu ruxxan dejjem ferħan trabba ma' sorijiet u kellu gundalla daqs kokonat għaliex kien waqa' minn xi żewġ tarġiet in-nies jafuh kollha jħobbuh Toni tagħna kien ikanta ta' sikwiet Toni tagħna Toni tina tal-jien talli tajtu tuta tajba Toni kien Toni tani tin talli tajtu tut Toni tagħna Toni tina Toni tin kellu gundalla daqs kokonat meta kien qabes minn fuq karettun jifraħ jilab kien tifel kuntent min jgħid miskina x'kien il-tim u trabba fil-kunvent u kellu gundalla daqs kokonat meta bomba splodit fil-qrib fir-raħal waqa' skiet mal-mota tal-imwiet Toni tagħna issa jkanta mismewwiet Toni tagħna Toni tina tal-jien talli tajtu tuta tajba Toni kien Toni tani tin talli tajtu tut Toni tagħna Toni tina Toni tin Toni tagħna Toni tina tal-jien talli tajtu tuta tajba Toni kien Toni tani tin talli tajtu tut Toni tagħna Toni tina Toni tin